54 persuna oħra fiequ mill-COVID-19 fl-aħħar 24 siegħa u 31 persuna rriżultaw fil-pożittiv għal dan il-virus minn total ta' 2135 test. Dan ħareġ minn aġġornament ieħor dwar l-imxija f'Malta illi tat is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci. 44 mill-persuni li fiequ fl-aħħar 24 siegħa kienu immigranti li ddaħlu Malta u rriżultaw fil-pożittiv. Bħalissa 5 persuni qed jinżammu fil-taqsima tal-mart infettiv fl-isptar Mater Dei, 3 qed jinżammu fit-taqsima tal-kura intensiva, 16 persuna fl-isptar Boffa u 13 persuna fl-isptar St. Thomas. Hemm ukoll 8 persuni li qed jinżammu l-isptar Monte Carmeli. Semmit kif il-maġġoranza assoluta tal-persuni infettati bil-virus jinsabu f'qagħda tajba u jinsabu jirkupraw id-dar minħabba illi jew m'għandhomx sintomi jew għandhom sintomi ħfief. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tat raġuni għalfejn hemm min qed jinżamm fi sptar ieħor barra Mater Dei. Jew huma meta nagħmlu l-assessjar tagħna nħossu li dawn mhumiex daqshekk ħajkunu kooperattivi, allura nkunu nkunu żgur li huma nkunu qegħdin inżommuhom u hemm minnhom li nkunu qegħdin iżommuhom boffa. Jew inkella jkun hemm sitwazzjonijiet fejn inti jkollok persuni li dawn ikollhom xi pereżempju anzjani id-dar tagħhom allura ma jaqbilx li aħna nkunu qegħdin inżommu il dawn il-pazjenti u nħalluhom fid-djar tagħhom. Il-Professur Gauci qalet li l-affarijiet huma taħt kontroll minn attività tal-massa partikolari illi saret fl-aħħar ġimgħat f'lukanda ewlenija. U l-każijiet tal-hotel takeover kif rajna wkoll fis-sitwazzjoni issa dak il-cluster jidher li jingħalaq. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika rreferit għar-rata qawwija ta' testijiet u kif dawk illi jkollhom is-sintomi qed jingħataw appuntament għal test f'temp ta' 24 siegħa. Hawnhekk tat spjegazzjoni ċara għalfejn l-awtoritajiet ma bdewx blit-testjar fuq turisti li jkunu għadhom kif niżlu Malta mal-ewwel. Ma bdejniex li t-testjar mill-ewwel bit-turisti għaliex inti trid ikollok kits li bażikament dawn ikun jistgħu jtuk it-test li ikun ukoll joħroġ ir-riżultat kmieni ħafna. Palissa ir-riżultati li kellna, it-testijiet li kellna propju biex tagħmel kien idum xi 6 sigħat, allura loġistikament kienet tkun naqra iktar diffiċli sakemm inti joħorġu dar riżultati. Però anke aħna ridna naraw kemmi din hija tista' tkun li tagħtik riżultati. Il-Professur Gauci qalet li Malta hija tielet l-aktar pajjiż li jwettaq testijiet u dan se jkun assigurat aktar bil-ftuħ taż-żewġ ċentri għall-ittestjar ġodda. Il-Professur qalet ukoll li saru 742 spezzjoni dwar l-ilbis tal-maskri fil-pubbliku u 109 persuni ġew imħarka. Il-Professur Gauci appellat biex il-pubbliku joqgħod biss fuq iċ-ċifri li jinħarġu mill-awtoritajiet tas-saħħa u mhux informazzjoni oħra li tista' tkun qed tiċċirkola. Spjegat li l-awtoritajiet tas-saħħa wedu trasparenza sa mill-bidunet tal-pandemija u dan il-prinċipju baqa' jinżamm.